Nixtieq li l-20 siegħa li se nagħmel fil-volontarjat is-sena d-dieħla nagħmlu maż-żgħażagħ fil-Karitas. Kien dan il-kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta waqt ċarabank tal-miliet ikkommetta ruħu ma' Luke li s-sena d-dieħla se jqatta aktar ħin mal-vittmi ta' droga. Luke stess għadda mill-programm tal-Karitas sabiex sab lajnuna u issa ilu 5 snin ma jmiss ma' droga. Mort il-programm tal-Karitas u stanni fi frar li ġejna 5 snin. Jien nixtieq ħafna li l-20 siegħa fil-volontarjat li ser nagħmel is-sena d-dieħla nagħmlu propju maż-żgħażagħ fil-Karitas. Waqt ċarabank, Simon Busuttil kien akkumpanjat minn Kristina fejn tkellmu dwar l-isfidi u l-momenti sbieħ li affaċċjaw bħala familja mat-tfal tagħhom matul din l-aħħar sena. Meta tħalli l-affarijiet isiru bl-iżjed mod naturali u f'daqqa waħda tara l kulħadd flimkien u tajt dik familja. U l-familja tidher sabiħa u tidher b'mod l-iżjed naturali. U meta jkun id-dar, Simon Busuttil jibqa' jġib ruħu ta' kap tal-partit. Id-dar, mbagħad li jiġri li kultant jibqa' f'work mode. Allura jiġi u pereżempju ngħidu xi ħaġa li mexxi. U ngħidu wow. Simon Busuttil semma li fil-familja tagħhom hemm membru ieħor, il-kelba Gypsy. Fis-sajf illi għadha kont se nitlifa. Mardet u kienet f'xifer illi tmut. Wara setej għajtuli tħalt u nara l-Gypsy minduta fuq isu it-trej kbir, stretcher kbir tal-ħadid u kif semat leħni tara demba iferferek u għattorrajt. Il-koppja kellha kisbiet oħra matul din is-sena. Kristina, pereżempju, kitbet il-ktieb Jacob My Titanium Man flimkien magħhom Jacob. F'Xarabank, Kristina tkellmet ukoll dwar is-suċċessi li rnexxielu jikseb Simon Busuttil bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali.